Diversi siltiet mix-xoghlijiet ta' Richard England qed jintwerew f'Wirja organizzata mill-Bank of Valletta fil-Head Office tal-Bank f'Santa Venera. Kien l-awtur Charles Knivet li nebbaħ l-idea ta' din l-esibizzjoni wara li kiteb żewġ kotba fuq ix-xogħlijiet ta' England. L-arkitett min-naħa tiegħu ibbaża l-wirja tiegħu fuq dak li kiteb dwaru Knivet. Din hija wirja ta' arkitettura, skultura, pittura u tpinġija li l-arkitett Richard England ħoloq tul dawn l-aħħar 50 sena. Wahda mix-xoghlijiet esibiti f'din il-wirja l-impressjoni ta' England dwar il-bini tat-teatru l-imwaqqa u l-parlament il-gdid. Richard England huwa professur ta' fama internazzjonali, famuż l-aktar għax-xogħlijiet tiegħu bħala arkitett. Tul il-karriera tiegħu England ħadem fuq proġetti ta' skultura, pittura, tpinġija, poeżija, kitba u fotografija. Charles Knivet ħadem għal bosta snin bħala korrispondent tal-arkitettura ma' gazzetti ewlenin Ingliżi. Knivet huwa wkoll id-direttur tal-fundazzjoni li tamministra l-assi kulturali u tipprovdi programmi edukattivi tal-Istituti Rjali tal-Arkitetti Brittaniċi. Il-wirja kienet inawgurata mill-President ta' Malta George Abela u se tkun miftuħa għal pubbliku mit-18 ta' Mejju sa 19 ta' Lulju.